Il-ġimgħa wara nofsinhar il-Ministru Tonio Fenech stqarra l-ewwel darba li kien ingħata bħala rigal arloġġ tal-lira. Skont il-verżjoni tal-Ministru Fenech dan l-arloġġ sar minn mara li riedet tagħtihulu għaliex kienet tammiraħ. Il-Ministru Fenech ipprova jmewwet l-importanza ta' dan il-każ, jirriżulta iżda li l-arloġġ twassal fid-dar ta' Fenech mir-raġel ta' din il-mara li kien akkumpanjat minn ħuh ħadd ħlief George Farrugia, il-persuna li ngħata l-proklama brabta mal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta, korporazzjoni li eventwalment l-istess Tonio Fenech sar politikament responsabbli minnha. Waqt li ftakar li l-arloġġ jittieħed id-dar tiegħu xi darba s-sibt u li d-diskursata kienet waħda qasira, Fenech iżdet jisħaq li nesa li George Farrugia kien magħħuh meta twassallu dan l-arloġġ. L-imġiba tal-Ministri f'okkażjonijiet bħal dawn u f'okkażjonijiet oħra hija regolata minn kodiċi ta' etika. Fost oħrajn dan jitkellem dwar x'għandu jagħmel Ministru meta xi ħadd imur itih rigal. Dan il-kodiċi jiddeskrivi loti ta' rigali lil Ministri bħala materja delikata. Il-kodiċi jgħid li ebda Ministru m'għandu jaċċetta rigali li jistgħu iwasslu biex jinħolqu obbligazzjonijiet kemm reali kif ukoll immaġinarji. Il-kodiċi jkompli jgħid li f'każ ta' dubju il-Ministru kkonċernat għandu jikkonsulta ruħu mal-Prim Ministru waqt li jġib ruħu bi prudenza u b'responsabilità. Il-Ministru Tonio Fenech kiser il-kodiċi meta aċċetta mingħajr problema ta' xejn l-arloġġ li ngħatalu waqt li ma ħassx li kellu jikkonsulta mal-Prim Ministru. Meta fit-8 ta' Frar tal-1994 kien tnieda l-kodiċi ta' etika għall-Ministri, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Edi Fenech-Adami kien qal jekk Ministru jonqos mir-regoli ta' etika kellu jkun id-dmir tal-Prim Ministru li jieħu d-deċiżjoni li jkun jitlob il-każ.